Irrid Malta aħjar, Malta b'saħħitha fejn saħħet in-nies u l-livell tal-għajxin tagħhom jiġu l-ewwel. Hekk stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività residenti tar-raba' distrett elettorali bħala parti mill-attivitajiet organizzati mill-Partit Nazzjonalista bitħejja għal festi tal-Indipendenza. Ma setax jonqos illi f'Santa Luċija Adrian Delija jitkellem dwar il-mod kif il-Gvern għadda romblu minn fuq ir-residenti bit-tqaċċit ta' mijiet ta' siġar li kienu joffru karattru distintiv lil din il-lokalità fil-waqt li kienu jipproteġu l-residenti mitħaħen tal-karozzi. Dan huwa sintomu ta' gvern li għamel li jrid u li ma jimpurtax mill-livell tal-għajxin tan-nies. U qal il-Partit Nazzjonalista mhux kontra l-iżvilupp, iżda dan l-iżvilupp jeħtieġ li jsir bi pjan fit-tul fejn l-interessi tar-residenti jingħataw priorità. Fuq kollox, l-iżvilupp jeħtieġ isir b'konsultazzjoni ma' residenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif l-oppożizzjoni qed tagħti priorità assoluta lill kwalità tal-għejxin tal-Maltin u l-Awċin. Dan fi żmien meta f'pajjiżna għandna sitwazzjoni fejn l-ambjent li ngħixu fih qed jiġi sagrifikat kuljum u fejn ma jeżisti ebda pjan fit-tul. Adrian Delija qal li il-Partit Nazzjonalista impenjat favur proċess ta' dialogu fejn bis-sem attiv tal-grupp parlamentari ġie imħejji dokument ta' qabel il-budget. Permezz ta' dan id-dokument il-Partit Nazzjonalista se jkun qed juri kif bħala gvern alternattiv se jkun qed jiffoka b'mod prinċipali fuq il-livell tal-għajxin tan-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jrid Malta aħjar fejn saħħet in-nies u l-livell tal-għajxin tagħhom jitpoġġew fuq nett tal-aġenda politika.